Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li se jaċċetti iktar immigranti u din id-darba migranti ġejjin minn bastiment tas-sajt b'54 immigrant ta' bord li fil-jiem li għaddew baħar lejn Lampedusa. Il-bastiment kien fiċ-ċentru ta' kontroversja ġdida bejn Malta u l-Italja wara l-Ministru tal-Intern Matteo Salvini qal li dan il-bastiment kellu jidħol Malta u li l-Italja ma kienet se taċċettah. Iżda kif jirriżulta l-bastiment baqa' sejjer lejn Lampedusa, jiġifieri territorju Taljan, il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat wieħed li se jipparteċipa f'inizjattiva koordinata mill-Italja biex dawn l-immigranti jiġu rilokati f'pajjiżi differenti. L-aħbar li Muscat se jaċċett iktar immigranti ngħatat fi stqarrija li fiha ntqal li Muscat kellu telefonata mal-Prim Ministru Taljan Giuseppe Conte. Skont rapporti fil-medja qed jingħad li l-Prim Ministru Taljan Giuseppe Conte qal li Malta se tkun qed tieħu 50 immigrant. Il-każ kollu beda meta l-Ministru tal-Intern Taljan Matteo Salvini qal fuq Twitter permezz ta' post il-ġimgħa filgħaxija li l-vapur b'450 immigrant ta' bord kien responsabbiltà ta' Malta. Salvini qal li suppost Malta kellha tuħsib dan il-vapur. Dwar dan il-każ kien irriżulta li ċ-Ċentru ta' Koordinazzjoni ta' Salvataġġ f'Malta kien irċieva messaġġ miċ-ċentru ta' Ruma dwar il-preżenza ta' bastiment tas-sajf b'450 immigrant ta' bord, hekk kif dan kien qed ibaħħar miż-żona tat-tiftix u salvataġġ tal-Libja lejn iż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' Malta. Meta waslet din l-informazzjoni, il-bastiment kien ħafna iktar viċin Lampedusa milli Malta. Tant li meta ċ-Ċentru ta' Koordinazzjoni f'Malta għamel kuntatt mal-bastiment, l-ekwipaġġ informa lill-awtoritajiet Maltin li kien se jkompli jbaħħar lejn Lampedusa.